Waqt li sal-bidu tal-ġimgħa kollox kien juri li t-tellieqa għal segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kienet se tkun bejn David Casa u Pier Portelli, kollox donnu ħażvolta oħra. Il-Gazzetta kulħadd innutat li l-fatt li fl-elezzjoni tal-Eżekuttiv telgħu għadd ta' nies minn Net Television li l-koll jappoġġjaw lil Delija u allura naturalment lil Pier Portelli tefet pressjoni kbira fuq Casa. Fid-dawl ta' din il-pressjoni u wara laqgħa li Casa kellu mal-kap Adrian Delija li fiha dan talbu ma jikkontestax għal kariga ta' Segretarju Ġenerali biex imbagħad iħalleh jikkontesta bla tfixkil l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Casa iddeċida li jirtira. Dan biex jagħti l-impressjoni li iktar hemm bżonnu Brussell milli Malta, minkejja l-fatt li kien ilu minn Ġunju li esprima l-interess tiegħu fil-kariga. Iżda wara li Casa rtira mit-tellieqa, Portelli li uffiċjalment qatt ma kien fit-tellieqa għal kariga ta' Segretarju Ġenerali, ingħata l-kariga ta' Chairman tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista. Wara li ħeles minn David Casa u bi Pier Portelli f'pożizzjoni strateġika importanti, Delija kellu iċ-ċans ipoġġi lil xi ħadd minn tiegħu bħala Segretarju Ġenerali. Dlong tfaċċa isem Clyde Puli li tal-appoġġ tiegħu lil Delija sa mill-bidunet. Bi Clyde Puli itellaq waħdu biex jimla din il-kariga. Permezz ta' dan, fil-waqt li tibqa' b'saħħitha l-kritika interna għat-tmexxija tiegħu, issa Adrian Delija beda jsaħħaħ xi ftit il-pożizzjoni tiegħu fih dan il-partit tiegħu stess wara li rnexxielu jpoġġi tnejn min nies qrib tiegħu f'pożizzjonijiet importanti ferm għall-partit.